Fi Pjazza San George fil-Belt Valletta, l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela indirizza attività politika bit-tema Malta nħarsu l-qudiem. Fost l-oħrajn huwa tkellem dwar il-pandemija u l-effetti li ħallit fis-suq tax-xogħol. Pajjiżna ġie ċertifikat illi f'daw l-aħħar 4 xhur kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dawn huma ir-riżultati tas-suċċess. Mhux biss l-inqas rata ta' qatt tal-pajjiżi fiż-żona euro, imma l-iktar punt fil-fema tiegħi importanti li fil-waqt li f'pajjiżi oħrajn fiż-żona euro il-qatt tiela l fuq, f'Malta il-qatt dejjem niżel l-isfel. Hawnhekk huwa refera l pajjiżi u ekonomiji kbar bħall-Ġermanja, fejn għall-kuntrarju ta' dak li ġara f'pajjiżna, ir-rata ta' qatt f'dawn il-pajjiżi baqgħet tolli rasa. Dr. Abela sostna li l-ewwel baġit tiegħu huwa proġett ta' għaqda nazzjonali. Ta' mhux proġett tal-gvern. Proġett ta' poplu, proġett tan-nies, proġett tan-negozji, proġett tal-gvern li flimkien ingħaqadna f'għaqda nazzjonali. Fuq kollox istqar li dan kien budget ta' viżjoni. Tajna kif qal Steve it-tama u l-kuraġġ lin-nies. Budget ta' tama, budget ta' kuraġġ, budget ta' viżjoni. Il-mexxej Laburista refera wkoll għad-diskors moqri mill-kap tal-Oppożizzjoni. Qal li fid-diskors tiegħu Bernard Grech iddeċida li ma jiddeċidix. Ġejna għar-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni u ma tistax tifhem x'pożizzjoni ħadu fuqu. F'biċċa jgħid iva, f'biċċa jgħid le, f'biċċa aktar jagħti x'jifhem illi kontra u f'biċċa mbagħad jerġa' jsu jiġbed ftit lura dik deċiżjoni biex ma jiddeċidux. Huwa semma l-eżempju tal-link permanenti bejn Malta u Għawdex. Bernard Grech baqa' jilgħab bid-diskors u minkejja l-vot fil-Parlament baqa' ma ħax pożizzjoni dwar din il-materja tant importanti. Dr. Abela kritika wkoll l-attitudni li ħa Grech fil-konfront tal-iskema tal-vouchers. Bil-miżura tal-vouchers waħedha iġġenerajna konsum ta' skemm kienu jiġġeneraw 40,000 turisti s-sena li għaddiet. Dak is-saħħa. Il-Prim Ministru sostna kif dan wasal grazzi għall-interventi effettivi u f'waqthom li ħall-Gvern tul dawn l-aħħar xhur.